il-mulej ma'kom. Għarab il-Vanġelu ta' Salluqa. Elizabetta għal-żmien li teħles u kellha tifel. Il-ġirien u l-qrabata semgħu li l-mulejk wera ħnina kbira magħha u marru jifirħu magħha. Meta mbagħad fit-tmien jum ġew biex jagħmlu ċ-ċirkunċiżjoni lit-tifel, rridu jsemmuh Zakkarija għal-missieru. Imma qablet ommu qalet le, imma Ġwanni jkun jismu. Allura ma hemm ħadd li jismu hekk fost rabatek. Imbagħad jistaqsu bis-sinjali lill-missieru x'rid jsemmih. U talabhom xi ħaġa fuq ix-xikter. U kien hekk. Ismu huwa Ġwanni. U kulħadd baqa' mistaġeb. Dak il-ħin stess Zakkarija infetaħlu f'ommu il-sienu l-ħall u beda jitkellem u jfaħħar l-Alla. U l-ġirien tagħhom il-kol qabadhom biża' u bdew jixxerdu dawn il-ġrajiet kollha mal-għoljiet kollha tal-ludija u kull min kien jismagħhom kien jżommhom f'qalbu u jgħid mela x'għadu jkun dan it-tifel. U tassew il-mulej kienet miegħu, it-tifel kiber u saħħaħ fruħu u baqa' jgħix fid-deżert sa dakinhar li ħareġ quddiem Iżrael. Il-kelma tal-mulej. Sikwit li sibu qudiemna persuni imwerrin. Imwerrin għax jgħidu qegħdin jaraw il-ħares, qegħdin jaraw il-fantasmi, qegħdin jħossu preżenza fid-dar u preżenza negattiva. Qegħdin jħossu fid-dar xi ħadd jiddisturbahom. U min jgħid ħaġa u min jgħid ħaġa oħra. U quddiem dawn is-sitwazzjonijiet dejjem tagħmel mistoqsija, imma dak li qed jgħidu huwa veru. Jew huwa moħħ, immaġinazzjoni tal-moħħ. Ir-realtà hija waħda. Li dawn verament ikunu qegħdin jibżgħu, li dawn verament ikunu qegħdin jħossu xi ħaġa issa tkunx vera, tkunx immaġinattiva ma nafux. Imma żgur li jkunu iddisturbati. U llum għandna ħafna minn dawn. Ħafna nies iddisturbati illi fir-realtà anke fid-dar tagħhom stess donnu ma jgħixux sereni, tranquilli. Aħna nemmnu fl-ispirti. L-Ispirtu Santu huwa spirtu. Il-Madonna mekka tidher hija spirtu. Il-qaddisin li nżolbuhom huma spirti. Il-mejtin tagħna li ġisimhom tmermer spiċċa sa ftit Adam huma spirti. Mela ħadd minna ma jaħseb
li din id-diħajja hija t-tmiem ta' kollox. Nemmnu li hemm dinja oħra. L-aħħar mill-aħħar Ġesu anke jikkonvinċina minn dan meta is-Saduċej li ma kinux jemmnu li jkun hemm il-qawmien fl-aħħar jiem. Ġesu qallhom intom ma tgħidux Alla ta' Abraham, Alla ta' Iżak, Alla ta' Ġakob. Mela Alla huwa Alla tal-mejtin. Alla huwa Alla tal-ħajjin. Mela dawn għadhom ħajjin. Allura jekk aħna nemmnu fl-ispiriti u fost l-oħran nitolbu l-Ispiritu Santu, per eżempju, jiġi fuqna ħin kollu. X'inhu dan l-ispiritizmu? Dan l-ispiritizmu li anke huwa kundannat mill-Bibja. Għax il-Bibja tgħidilna hija ħaġa miskerħa quddiem il-mulej li inki tfittex il-futur tiegħek, li tilab l-okkult u illi tikkomunika mal-mejtin. Il-komunikazzjoni mal-mejtin ma tfissirx titlob għal-mejtin, dik ħaġa tajba. Dik mhix tikkomunika, dik qed titlob. Anke meta titlob lill-mejtin jitolbu għalik, il-mejtin qed jitolbu għalik, naturalment dak li qegħdin il-ġenna jew il-purgatorju, għax dak li Alla ħares qatt qegħdin l-infern dak ma jistgħux jitolbu għalik, u jekk jitolbu għalik, ma tant jitolbu affarijiet sbieħ għalik. Imma altrimenti il-mejtin jitolbu għalina. Ma nikkomunikaw jfisser illi għandna nsejħu l-mejtin biex jgħidulna huma x'għandna nagħmlu. Allura jsiru qishom il-fortune tellers minflok ħajjin mejtin. Għaw persuni li jgħidulek jiena qabel ma nagħmel xi ħaġa nikkomunika mommi u nħoss dak li tgħidli ommi nagħmel dak ma tistax tagħmel. Għax int qiegħed tbieħ il-libertà tiegħek. Il-monejtak il-libertà u ma tista' tbieħha lil ħadd. Għalek ma tistax tmur għand fortune teller u tgħidlek x'għandek tagħmel, għandek tiddeċidi jien x'għandek tagħmel, ħadd tieħu parir. Ma tieħu parir ħaġa u tħalli min jiggwidak ħaġa oħra. Però jien nixtieq li immet punt jidhir li huwa importanti. ħafna drabi eżistijaj. Meta id-dar tagħna ma tkunx nadifa, faċli illi id-dar tintela bil-ħmieġ u l-ħmieġ jiġi bil-mart. Ħafna djar mhumiex notfa. Per eżempju, meta inti għandek dar fejn għandek persuni jidaw, id-dar mhix nadifa. Allura spiritu ħażin iħossu komdu iħabba dak il-bib. Għandek familji fejn kollu jiġġieldu. Fejn kollu
jippikaw, jajru l-xulxin, jagħmlu d-deni l-xulxin, ma jafux jaħfru. Dik dar maħmuġa. Dik hija dar ħaġa naturali fejn l-ispirtu ħażin faċli jsib il-ken tiegħu. Jista' jkollok familja fejn xi ħadd ikun qed jilgħab okkult bis-sataniżmu. Kultant insibu dawn iż-żgħażagħ ma jagħmlux b'intenzjoni ħażina, imma jagħmluh. Il-kamra tagħhom jagħmluha kollha damask iswed, ħafna skeletri. Qed tiftaħ il-bibien. Qed tiftaħ il-bibien permezz ta' droga. Qed tiftaħ il-bibien permezz ta' korruzzjoni. Ebda familja mija perfetta nkunu ċari. Anke dan nadifa trid inkollu tfarfar biex tipprova żomma nadifa, jiġifieri m'aħniex qegħdin ngħidu li nistgħu nippretendu li jkollna xi dar fejn kollox huwa sejjer tajjeb. Imma l-mulej jkun qed jistenna illi jsib postu hemm ġew. Altrimenti jekk ma jkunx postu l-mulej hemm ġew, għax il-mulej ngħidulu m'għandix xirridek, se jsib postu ħadd ieħor. Imbagħad nibdew ma nafx qed inħoss, ma nafx qed nara, billejl ma nistax norqod, qed inħoss min jħabbat u ma nafx min, u ħafna esperjenzi negattivi li jistgħu jkunu ġejjin mill-moħħ, ma jistgħu jkunu wkoll ġejjin mill-għadu li jkun qed jsib il-ken u l-alloġġ tiegħu f'dik id-dar. Għaldaqstant, jekk aħna llum qegħdin hawn eżistijej, qegħdin hawn biex naturalment ngħidu isma' anke f'dari hemm ftit imbarazz, anke f'dari mhux kollox sejjer tajjeb, anke f'dari m'hemmx timħabba li Ġesu qiegħed jipproponilna, mela ħa nagħmel li nista'. Innatfu djarna. Niċħdu kull forma ta' spiritizmu li jista' jtellifna. U dan il-lejla nagħmluh anke permezz tal-Ispiritu Santu. L-Ispiritu Santu li jinżerfuna, l-Ispiritu Santu li jtina l-forza u l-qawwa kollha li għandna bżonn ħalli jkunu l-Ispiritu Qaddis it-tempju li fih jgħix, dar tkun it-tempju tiegħu, mhux it-tempju tal-Ispiriti ħżiena. Ejjew nsejħu l-Ispiritu Santu jinżel fuqna biex imbagħad nagħmlu talba flimkien ħalli neħilsu minn kull ħmiġ li jista' jkollna fid-djar tagħna biex hekk l-ispiriti ħżiena ma jsibux iżjed komdu illi jħabbtu l-bibien tagħna. Inqumu bil-wieqa.
Nisabu qudiemek mulej dajfin, limitati, fraġli. Nisabu qudiemek ħafna drabi nesim il-kuraġġ għadna maqtuwa, bedanin. Imma ninsabu wkoll qudiemek konvinti li jinti tista' tgħinna. Darba waqt tempesta qalila l-apostli rawk miexi fuq il-baħar u beżgħu għax ħasbuk fantasma, ħasbuk spiritu, imma intattilhom tibżawx huwa jien. U din il-kelma li Ġesu qed jgħid lilek illum u lili. Tibżax huwa jien. Ix'inhi d-diffikultà tiegħek? Ix'inhi l-problema li għaddejja minnha? Taqtax qalbek. Ġesu mhux fantasma. Tibżawx huwa jien. U aħna llum mulej nistednuk tidħol f'djarna, titla' fuq id-dajsa tagħna. Għax fuq id-dajsa bik it-tempesta tiskot. Ipproteġina u ħossibna. Ejdu warajja. Mulej Ġesu, jiena fismek bil-qawwa tad-demm tiegħek għall-imħabba tan-nissier bil-forza tal-Ispiritu Santu l-interċezzjoni ta' Marija ta' San Michiel ta' San Giuseppe l-awtorità tal-Knisja jiena niċħad għal kull magħmul għajn ħażina, saħta, seħer, negattività fija jew kontra tiegħi. Jiena niċħad għal kull spiritu ħażin fid-dar tiegħi, fuq il-post tax-xogħol tiegħi. Jiena niċħad għal kull spiritu ħażin li qed jipprova jibgħidni minnek u naċċetta lilek. Mulej Ġesu u lilek biss bħala l-uniku sit u ħellies fil-ħajja tiegħi. Amen. Jiena nemmen bħala wieħed il-missier li jista' kollox jaħalaq is-sema u l-ard, dak kollu li jidher u dak li ma jidhirx, u li wieħed Ġesu Kristu iben waħdini ta' Alla imnisser minn missier
qabel kull żmien. Alla minn Alla dawl minn dawl, Alla veru minn Alla veru. Il-nissem mhux magħmul, natura waħda mal-missier u bih sar kollox. Nidher mitmewwi għalina l-bnedmin u għall-fidwa tagħna. U ħal-ġisem bis-seta tal-Ispiritu Santu minn Marija Verġni u sar bniedem. Salbuha għalina, baħda Ponzu Pilatu miet u difnu. Fit-tielet jum qam minn bejn l-imwiet skont il-kotba mqassam u tela s-sema u qiegħed fuq il-lemin tal-missier u għandu jerġa' jiġi bil-glorja biex jagħmel ħaq bil-ħajjin u minn mejtin u s-saltna tiegħu ma jkollix tmiem. L-Ispiritu Santu mulej li jagħti l-ħajja li ġej minn missieru mill-Liben li mejjimu meġġa flimkien mal-missieru mal-Liben u li tkellem fomm il-profeti u fi knisja waħda qaddisa kattolika apostolika li sqarna mudija waħda għal-maghfira tad-dnubiet u nistenna l-qawma mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen.